Nipprova nifhem relazzjoni ta' bejna tnejn. Inti alla tista' kollox, jiena bniedem ħdejk minn xejn. Iżda xorta waħda inta lija mħabbtek tajt, u sal-aħħar nifsta ħajtek fuq salib inti suktajt. Jiftaħ drijek u l-qana ġew waħdanek kien kunu żgur. Ebda ħsara imma tilħaqna għax intana id-difensur. Inti bdilt il-mewt fil-ħajja għaw minn ġdid miegħek għad naraw. Żomna f'dejk iva żomna qrib tiegħek, inti l-mezz li bih insalvaw. Drabi nħossni jisni dajsa bla moqdir, mingħajr sens ta' direzzjoni, triq ta' tellif. Il-front fik niftakar jiet ħdejja kif kont wer, klimek sar jitwif u d-nejja nibqa' ħdejk sal-aħħar intek. Jiftaħ drijek u l-qana ġew waħdanek kien kunu żgur. Ebda ħsara imma tilħaqna għax intana id-difensur. Inti bdilt il-mewt fil-ħajja għaw minn ġdid miegħek għad naraw. Żomna f'dejk iva żomna qrib tiegħek, inti l-mezz li bih insalvaw.